Raġel ta' 54 sena minn Birkirkara qed isofri minn ġrieħi gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fil-limiti tal-Balal Liklin. L-inċident seħħ illum mal-ħabta tal-11 ta' filgħodu fejn mill-ewwel stħarriġ irriżulta li seħħet ħabta bejn mutur Honda misjuq mill-vittma u Kia misjuqa minn raġel ta' 32 sena minn Birkirkara wkoll. Ix-xufier tal-mutur ingħata l-għajnuna minn tim mediku jittieħed l-isptar b'ambulanza u ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. L-investigazzjoni mill-pulizija għadhom għaddejjin. Sewwieq ta' mutur u raġel li tieħdu l-isptar Mater Dei wara li weġġgħu f'inċidenti separati ta' traffiku il-bieraħ filgħaxija. L-ewwel inċident seħħ l-ħabta tas-sitta fi triq Arda Lambier-Zebuġa. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li Eġizzjan ta' 46 sena ntlaqat minn Toyota li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 22 sena residenti ħaż-Żabbar. It-tieni inċident ġara l-ħabta tas-7:15 fi triq Tumas Ketkuti Ħattart. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li Taljan ta' 21 sena tilef il-kontroll tal-mutur li kien qed isuq u waqa'. Tim mediku tal-assistenza fiż-żewġ inċidenti u ż-żewġ irġiel ittieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġew iċċertifikati li weġġgħu gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.